Din ix-xitwa l-Air Malta se topera aktar minn 110 titjiriet fil-ġimgħa lejn 22 destinazzjoni, 4 darbit aktar mis-sena li għaddiet. Żieda li waslet biex il-linja nazzjonali tal-ajru qed taspira li bejn Novembru u Marzu ittajjar 563,000 passiġġier. Aspirazzjoni mhux żgħira kif ix-xitwa l-oħra l-Air Malta ġarret 448,000 passiġġier. L-iskeda tax-Xitwa rat żieda fil-frekwenza ta' titjiriet eżistenti popolari bħal Brussell, Ruma, Londra, Munich u Vienna. Iżda ma' dawn iżdiedu destinazzjonijiet ġodda li dwarhom tkellem il-kap eżekuttiv tal-Air Malta Joseph Gallia. Għanna Tel Aviv li kienet rotta charter u issa nilma xedjul ix-xitwa kollha, għandna Tunis li hija totalment ġdida x'bdejna fis-sajf li għadda, ħanibdew destinazzjoni ġdida fix-xitwa Komizon nibdew f'Diċembru u koll għandna Praga fejn ħandur f'xi xhur tax-xitwa ħan intiru wkoll meta normalment intiru fis-sajf biss. Iktar ma jiżdiedu titjiriet f'dawn ix-xhur, iktar tajn biex tittaffa l-problema tal-istaġjonalità. Gallia stqarr li l-prenotazzjonijiet li saru sa issa huma diġà aħjar mill-previżjonijiet tal-kumpanija. Ġenet oħrajn f'Novembru ma' mimlin, Diċembru tajjeb ukoll, Jannar tajjeb ukoll li normalment huwa xahar kwiet. Marzu tajjeb ukoll u Marzu jgħinna nħabba li lajt sena d-dieħla ġej kmieni ħafna, allura l-aħħar 15 ta' Marzu hemm domanda qawwija lihom. Jekk tgħid li jekk hemm xahar li forsi għadu slow huwa xahar ta' frar. Wara xitwa bieżla u eċitanti, is-sajf li ġej se jinkludi programm iżjed ambizzjuż b'disa rotot ġodda meta mqabbel mas-sajf li għadda. Dan fi programm Viżjoni ta' gvern li bħalma salva l Malta hekk ukoll se jsalva l-Air Malta. Ħanżidu ajruplan ġdid mal-flotta, ajruplan 320 bħal l-ajruplan li għandna aħna b'180 sit disponibbli fuq dal-ajruplan għall-beħ, ħanżidu l-ammont ta' sigħat l-ajruplani tagħna ħajkunu fl-ajru u qed konvinti li da kollu ħajkun suċċess.